Fuq l-adba ta' 30 sena tal-Ombudsman f'Malta, lan tal-uffiċċju għadu l-istess bħal meta twaqqaf li jkun tarka għan-nies billi jagħti kenn u widem b'investigazzjoni ta' ilmenti li jresqu kontra l-amministrazzjoni pubblika. Iżda l-amministrazzjoni pubblika qiegħda tagħti widen għal dak li jgħid l-Ombudsman. Qed tismani, para ħtix tismani iktar. L-Ombudsman l-imħallef emeritu Joseph Zammit McKean qal li dan jgħod l-aktar għal deċiżjonijiet li jolqtu fil-laħam il-ħaj bħal meta jirrakkomanda bidliet fliġi. Ma nifqux hemm bżonn tinbidel it-tali liġi, aħna ngħidu tibdilha b'dan il-mod. U allura nkunu propożittivi fil-mod kif aħna nagħmlu rakkomandazzjoni. Stqar li l-maġġoranza tal-każi li jingħalqu favur min ressa ilment jingħataw ir-rimedju li jirrakkomanda. Jekk nieħdu l-perjodu Jannar sa Ottubru ta' din is-sena, l-Uffiċċju tal-Ombudsman irċieva 487 ilment u għen 648 persuna. Fl-istess perjodu l-Ombudsman għal 503 każi. F'76 minnhom min ilmenta ingħata raġun. F'59% ta' dawn il-każi ir-rakkomandazzjoni tal-Ombudsman twettqu mill-entitajiet. Għall-Ombudsman iż-żieda fl-ilmenti hija sinjal ta' fiduċja f'din l-istituzzjoni parlamentari. Ta' uffiċċju li ma tħallas xejn biex tmur għandu. U allura hemmhekk ifisser li kieku jien sa niġi hawn biex naħli żmien, imma mmurx. Immur mill-ewwel qorti jekk jidher li għandi raġun. L-ilmenti l-Uffiċċju tal-Ombudsman huma varji minn dawk dwar promozzjonijiet għall-armar ta' imwejjed u siġġiet fuq barra u l-irmok ta' vetturi mill-awtoritajiet. Aċċerta li kull ilment jingħata widen, jiġi ittrattat b'konfidenzjalità u ħadd ma jitqies daqs li kieku u numru. Għamela ċara li ma jridx li xi ħadd jersaq għandu bl-idea li għandu raġun dejjem u li l-ilment jingħalaq f'ħakkatajn. Għax jekk inti sa jkollok investigazzjoni ta' kaf, l-amministrazzjoni pubblika sa ssib l-ostakoli kollha biex ma naġbir raġun biex ma timplementax. L-Ombudsman jieħu wkoll inizjattivi minn jeddu li jinvestiga kwistjonijiet li ma jkunux ta' persuna waħda, iżda jaffettwaw partijiet kbar mis-soċjetà.